L-imħallef Consuelo Scerri Herrera mhux se tippresjedi l-proċess ta' Vince Muscat il-Koħħu fir-rigward tal-attentat ta' ħolda fuq l-HSBC f'Ħal Qormi. L-imħallef iddeċidiet li tirrikuża ruħha. Muscat li kien għamel din it-talba allegatament qal li l-investigaturi li jista' jimplika żewġ politiċi laburisti ta' profiloli mal-attentat ta' ħolda tal-2010. Scerri Herrera Jose Herrera bħalissa jservi bħala Ministru tal-Kultura. Fit-talba tiegħu Muscat qal li hu l-imħallef ma kienx wieħed miż-żewġ politiċi li jista' jorbot mar-reat. Iżda nnota li bla dubju kellu relazzjoni mill-qrib magħhom bis-saħħa tax-xogħol tiegħu. L-avukat tiegħu Mark Sant argumenta li kien fl-interess tal-ġustizzja li l-imħallef Scerri Herrera twarrab mis-smigħ tal-każ biex tiżgura li ma jintefgħu l-ebda dubji fuq il-kors tal-ġustizzja. Fid-digritt tagħha Scerri Herrera ċitat fit-tul il-ġurisprudenza lokali u tal-Qorti Ewropea ta' Drittijiet tal-Bniedem dwar dan is-suġġett u konkludiet li sabiex il-ġustizzja ma ssirx biss imma tidher li qed issir kienet qed tilqa' t-talba li saret dan biex jiġi evitat kwalunkwe suspett ta' imparzjalità. Il-każ issa ntbagħat lill-Prim Imħallef biex jiġi assenjat mill-ġdid. Il-proċess fuq ir-reat tal-HSBC kien skedat li jsir aktar kmieni f'Jannar, iżda ġie ddeferit b'mod indefinit meta l-pandemija tal-COVID-19 kellha impatt fuq il-funzjonament ta' kuljum tal-qrati. Żewġ allegati qatti l-oħra George u Alfred De Giorgio talbu wkoll maħfra presidenzjali bi skambju għall-informazzjoni dwar il-qtil u qed jiddikaw li għandhom għarfien li jista' jimplika lill-eks Ministru u Ministru attwali.